udjenza tal-Papa Franġisku l-4-24 ta' Novembru 2021. Kari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l tajba. Mercoledì scorso. L-erba li għaddit bdejna ċiklu ta' katekezi fuq il-figura ta' San Giuseppe. Wasalna fit-tmim ta' sena dedikata lilu. Illum nkomplu din il-mixja u nieqfu fuq ir-rwol tiegħu fl-istorja tas-salvazzjoni. Ġesu fil-Vanġeli u indikat bħala bin Giuseppi u bin il-Mastru Daxxa. l evangelisti Mattew u Luqa meta jirrakkontaw it-tfulija ta' Ġesu jagħtu spazju l-irwol ta' Ġuseppi. It-tnejn li huma jinżġu ġenealoġija biex juru l-istoriċità ta' Ġesu Mattew, li għet jindirizza fuq kollox għax l-insara l jibda minn Abram biex jasal sa' Giuseppi, imsejjaħ il-raġel ta' Marija, li minna twila ġesu li sejħulu l-Messija. Imma l għajmur l sa' Adam u jibda direttament minn ġesu li kien bin Giuseppi, imma jipreċiza in-nies kienu jahzbuħ ekk. Mela, iż-żewġ Evanġelisti jiprezentaw lil Ġuseppi mhux bħala missier bioloġiku imma xorta waħda bħala missier veru ta' Ġesù. Permezz tiegħu Ġesù jwassal fil-milja tagħha l-istorja tal pattu ta tas-salvazzjoni bejn Alla u l-bniedem. Għal Mattew din l-istorja tibda b'Abram għalluqa bl-istess bidu tal-umanità, jiġifieri ma' Adam. L-Evangelista Matteo jiejna nifmu kif il-figura ta' Giuseppi imqar t-derin as importanti u diskreta fit-tieni post. Tirrappreżenta parti ċentrali tal-istorja ta', ta salvazzjoni Giuseppi jgħix il-protagoniżmu tiegħu mingħajr qatt ma jipprova jisraq ix-xena. Jekk naħsbu ftit, il-ħajja tagħna imminsuġa u mwiezna minn persuni komuni, is-soltu minn-sija. li ma jidrux fit-titli tal-ġurnali u tal-rivisti. Kemm serijiet, ommijiet, nanniet, għallima juru lillu l jidna bġesti u ta' kuljum kif għandhom jaffrontaw u jiexu krizi billi jadattaw id-drawiet tagħhom jirfaw ħarsitom u jħeġġu fit talb Kem persuni jitolbu, joffru u jinterċedu għal ġit ta' kulħat. Ek, kulħat jista' jisib f'San Ġusepp il-bniedem li jgħaddi minn ajrħat ma jinnutax, il-bniedem tal-prezenza ta' kuljum, il-prezenza diskreta u moħbija, interċessur, għajnuna u gwida fil-momenti ta' diffikultà. u jfakkarna li daw kollha li jidhru moħbija għall-għajnejn ta' barra jew jinsabu fit-tieni post għandhom protagonizmu li bawnx ieħor bħalu fl istorja tas salvazzjoni Id-dinja għandha bżon ta' dawn l-irġiel nisa. Irġiel u nisa ta' t-tini post. Imma li jwiznu l iżvilupp tal-ħajja tagħna ta' kull wieħed u waħda minna. Li bit-talb bl-eżempju u bit-talim jajnuna fit-triq tal-ħajja. Fil-Vanġelu ta' Luqa, Giuseppi jider bħala il-ħarries ta' Ġesu u ta' Marija, u għalhekk huwa wkoll il-ħarries tal-Knisja. Għax jekk kien il-ħarries ta' Ġesu u ta' Marija issa li jinsab fis-semwiet jaħdem u jkompli għamilha ta' ħarries, F'dan il-kas tal-Knisja. Għax il-Knisja għed t tkun il-ġisem ta' Kristu fl istorja U fl-istess waqt fil-maternità tal-Knisja, emmohbija l-maternità ta' Marija. Giuseppi, meta jissokta jħares l-Knisja, nitlobkom tinsewx dan il-lum. Giuseppi għed jħares l-Knisja. Jissokta jħares l-tifel u l-lommu. La sua madre. Dan l-aspet tal-ħarsin ta' Giuseppi huwa tweġiba l-kbira għal-rakkont tal-ġenesi. Meta Alla jitlob kont l-Kajin għal-ħajja ta' qabel, dan jwijġibu ja' għawjena s-sistahija. Giuseppi bil-ħajja tijaw donnu jritja jidilna li aħna msejħin dejjem biex nħossuna naħarri sa' taħutna ħarriesa ta' min jinsab ma' ġembna. Ta' min il-mulej fdalna per ta' tant ċirkustanzi tal-ħajja. Soċjetà bħal din tagħna ġiet imsejħa likwida għax donnu ma konsistenza. Jien koreġi l dan il-filosfu l ħareġ din id-definizzjoni u ngħid aktar mill likwida, gassuza, soċjetà propjament gassuza din likwida, gassuza, is soċjetà likwida, gassuża, issib fl istorja ta' Giuseppi indikazzjoni preċiża dwar l-importanza ta' rabtiet umani. Fil-fatt, il-Vangelu jirakontalna l ġenealoġija ta' Ġesu mhux biss għal raġuni teoloġika, imma biex ifakkar li l-kull wieħed u waħda minna li l-ħajja imamula minn rabtiet li jinsabu hemm qabilna u jsebħuna. Li bentalla biex ġie fid-dinja għażel din triq tar-rabtiet it-triq tal-istorja. Ma niżilx fid-dinja b'mod maġiku, le. Meċa triq tal-istorja li n-imxu l kol kem aħna. Ez jisħuti. Et naħseb tant persuni li batu biex jisibu rabtiet sinifikattivi fħajjitom. U propju minnħabba fekk it-sappu. Iħossu għom ma' għandhom xis-saxħa u l-kuraġ biex jibqaw meċin l-qoddim. Nishtiqna laq tal li l-om u li l-na l-kol. Nsibu f-San Ġuzeb għallijat, ħabib u għajnuna. San Ġuzeb. Int li ħarist il-raptatijak ma' Marija u maġesu. Enna njiħduħsib il-relazzjonijiet f'ħajjitna għamel li ħadd ma jħoss sens ta' abbandun li jiġi mis solitudni Ejn li l-kulħat jitħabbeb ma l-istorja tijaw ma minġi qablu u jara fu kol fl li għamel bib l infetaħ l providenza Fejn il-ħazen ma kellux l kelma اوري لينت حبيبى المين لزيت لاتسيبى بتقيله وكيف وزنت للماريا وللجاسو في المومنت بسين اك ويزن للنوكول في المشية آمين آمين